Iż-żona tas-Simar, medda ta' art mitluqa f'San Pawl il-Baħar li kienet tintuża għar-rimi ta' skart illegali qed tiġi irriġenerata u trasformata f'estensjoni tar-Riserva Naturali Biswit. Dan l-investiment jiffoka fuq ir-restawr ambjentali u l-aċċess għall pubbliku fejn il-ħitan u gradi qed jiġu restawrati biex tissaħħaħ is-sigurtà u l-protezzjoni waqt li se jiġu installati kameras tas-sigurtà biex jiskoraġixxu id-dħul illegali u r-rimi illegali ta' skart fil-futur. Il-proġett jinkludi wkoll aktar amara ta' barra bħal bankijiet tal-pikniks u kontenituri għal riċiklaġġ, kif ukoll modijiet ġodda l-mixi u sinjali informattivi li jispjegaw l-importanza ekoloġika tal-post. Konformità mal-istatus ta' Natura 2000 mhux se jitqiegħed dawl artifiċjali biex jinżamm il-bilanċ naturali u jiġu protetti l-ispeċi li jagħmlu fiż-żona. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan hu proġett ieħor fejn Project Green qed tikkollabora ma' NGOs differenti biex meta jitlesta s-sit se jkun spazju aċċessibbli għal madwar 700 resident li jgħixu viċin din iż-żona. Din id-darba Project Green għadha taħdem fil-fatt ma' BirdLife Malta fejn għaw żona ta' 4000 metru kwadru li qiegħda eżatt ħdejn ir-riserva tas-Simar li minn spazju mitluq issa ser tinbidel fi spazju riġenerat għal pubbliku ġenerali. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi spjega kif dan il-proġett qed jiffoka fuq afforestazzjoni, xogħlijiet ta' irrigazzjoni u miżuri kontra n-nirien. Saħaq li dan qed jitwettaq grazzi għal 75% finanzjament mill-Unjoni Ewropea u 25% mill-Gvern Malti. Permezz ta' fondi Ewropej qed isir dan l-investiment flimkien ma' Project Green u BirdLife Malta ħalli din iż-żona tiġi imsebħa kif ukoll ikun hemm aċċess aħjar għall pubbliku b'mod ġenerali filwaqt li tissaħħaħ il-biodiversità. Dan il-proġett qed jiġi kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea permezz tal-Fond Agrikolu Ewropew għall-Iżvilupp Rurali u jaqa' taħt l-iskema ta' Project Green imsejħa Community Greening Grant Scheme.